18 il-kunsil lokal li firma ftejim għad divizjoni ta' tendif u manitenzjoni li se ta' sigura aktar indafa u relazzjoni aktar viċin bejn daw l-entitajiet. Dawn il-kunsil li l loħe grup ta' lokalitajiet li firma ftejim ta' din iċxorta, ekki faktar kimini din il-sena, kienu madwar 30 kunsil lokali iħor li firma dan il-ftejim. Il-direttur ġenerali ta' divizjoni ta' tindif u manitenzjoni Ramon Degwara, s sosna li dawn il-ftejim jitmumiex għajnuni tizolati, kif mil bidu ta' din is-sena sa' essa, il kunsilli Lokali għawdew min 1.400.000 euro, niet marbuta mal manitenzjoni u t-tindif. Dan i kopri servizzi ta' ġbir ta' annimali mejta, tarim il-legali tal iskard u ovjamentu kol i kopri servizzi addizjonali li l Lokali ma' jistawx jofru għom il-kontraturi ta' xom u għalek nofru għom għahna ġbir ġbir ta' skart il-legali, per eżempju tal-kostruzzjoni, li da' fħin ġabar minnaħat għana u kol. Intant il-Segretarju Parlamentari għall indafa Publika Deoda Battista, ir-ringrazja l Lokali u Divizjoni għal xogħol imprezzabbli tagħhom li anke waqt il-pandemija dan zdid mod sinifikanti. U qal li xorta waħda fadal xi jsir mod speċjali fil-qasam tal-infurzar b'hekk din tista' twassal bidla fil-kultura li hemm bżonn biex pajjiżna verament iżżomm l-indafa pubblika. Sar ħafna xogħol qed isir ħafna xogħol imma għadu mhux biżejjed, għadu mux Nemmen li hemm bżonn ukoll daqsxejqid ta' infurzar biex niggarantixxu li da xogħol kollu li qed